Fl-aħħar fil-Parlament sar magħruf li entitajiet governattivi weħlu eluf ta' euro f'multi għal ksur ta' liġijiet b'rabta mal-ambjent. L-istess entitajiet li suppost responsabbli li jħarsu l-ambjent fil-Gżejjer Maltin. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonista mixtedew Ministera l-Ambjent Rebecca Borg u mill-kandidata għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew David Hughes intqal kif dawk li suppost qed jipproteġu l-ambjent qed jażlu li minflok bl-azzjonijiet tagħhom jeqirduh. Kienet il-Ministru Miriam Dalli stess li konfermat li hemm total ta' 4 entitajiet tal-Gvern li ġew immultati li ma' multi varjaw bejn 25,000 euro u l-100,000 euro kull wieħed. Dan ħareġ wara mistoqsija parlamentari li saret minn Rebecca Borg. Il-multi ma jinkludux dawk l-entitajiet li weħlu multi oħra li l-ammont tagħhom huwa taħt il-25,000 euro. L-4 entitajiet tal-Gvern huma l-Waste Infrastructure Malta, Road Maintenance Services u żewġ multi għall-istess Ministeru, dak tat trasport, l-infrastruttura u l-proġetti kapitali li ma' Ministeru waħdu ġie multat 200,000 euro. Din l-informazzjoni mhix waħda pubblika sakemm mhux mitluba mill-Oppożizzjoni fil-Parlament. U għalhekk li Partit Nazzjonista qed jappella biex din il-pubblikazzjoni tkun waħda obbligatorja. Nara kif huwa biss issa li sar magħruf li mill-2016 il quddiem inħarġu mill-inqas 300,000 euro f'multi brabta mal-ambjent tal-entitajiet tal-Gvern, kif spjegat Rebecca Borg. Din il-ġimgħa fil-Parlament staqsejt lill-Ministru Miriam Dalli biex tgħidilna kemm ħarġu multi amministrattivi l-era dawn l-aħħar snin il fuq minn 25,000. L-ewwel punt li nixtieq nagħmel għalfejn kellna nirrikorru għall-Parlament għal din l-informazzjoni. Din l-informazzjoni mhijiex fil-pubbliku. Il-liġi ma tobbligax biex tagħmel din l-informazzjoni fil-pubbliku, għalhekk illum aħna bħala Partit Nazzjonalista qed nipproponu li multi amministrattivi bħal dawn ikunu fil-pubbliku. Intajt fl-aħħar xhur rajna ta' lokalitajiet fejn hemm tqaċċid ta' siġar fosthom fil-Mosta u f'Marsalforn li ma' sitwazzjonijiet ġabu kundanna kbira minn individwi u għadiet. Kritika li saret kontra xogħlijiet ta' entitajiet li aġixxew kontra l-ambjent l-istess entitajiet li suppost qed imexxu b'eżempju, kif spjega David Hughes. Meta naraw li biex wasanna għal strateġija l iżvilupp sostenibbli ħadna 5 snin u mill-viżjoni għall-ewwel draft tal-istrateġija għaddew dawn il-5 snin huma wisq u fl-istess waqt li għaddej da il-Gvern stess bl-entitajiet tiegħu qiegħed jikser il-liġi qed jiġi mwaħħal multa waħda wara l-oħra u allura feta tara l-Waste jagħmlu affarijiet mingħajr permess ambjentali, tara l-Infrastructure Malta wkoll taqla s-siġar lemmu law mingħajr ma jkollha il-permess, jiena ngħid let's walk the talk. U l-Gvern għandu ikunu li jagħti il-metodu juri l-eżempju ta' kif għandhom isiru l-affarijiet. Kristin Mamo għal Net News.